Tajjeb, grazzi Kevin, aħna minn hawnhekk ħammur nlaqgħakom anke mal-aħħar mistieden illi ġie iżurna hawnhekk miegħi għandi lil Kane Said li huwa manager fil-komunikazzjoni fih dan il-Fondazzjoni Lob Responsabbli. Kane, kif aħna? Ninsab tajjeb, nsellimlek Brian, nsellem lit-tim kollu wara niskata u nsellem lit-telespettaturi. Ekku, din mhix l-ewwel darba li ntqajna. Ekku. Kien id-dejjem aħna tkellimna fuq il-rob responsabbli, però tajb nibdew anke billi nagħmluha ċara li din il-fondazzjoni mhijiex kontra il-lob kontra kull tip ta' lob. Ekku. Il-Fondazzjoni Lob Responsabbli isimha magħha. L-għan tagħha huwa li tqanqal Brian responsabilta fl-attività tal-lob tal-azzard jekkux gambling, iGaming, anke saħansitra llum il-ġurnata il-console gaming. L-attività per se jekk tiġi attwata b'responsabilità, x'jiġifieri attwata taħt kontroll ta' ħin u ta' flus hemmhekk ma fiha xejn ħażin. Jiena nħobb naqsam l-attività fit-tliet stadji. Għandek l-ewwel stadju dak l-istadju qed nitkellmu fuqu bħalissa l-istadju tal-lob responsabbli fejn inti qed tatwa l-attività, qed tieħu pjaċir, qed tissoċjalizza, qed tieħu ir-rekreazzjoni u d-divertiment minn dik l-attività imma taħt kontroll. Inti għandek budget finanzjarju u għandek limitu ta' ħin li inti ftemt miegħek innifsek li għandek tqatta' dik l-attività. Minn hemmhekk immorru għat-tieni stadju fejn l-attività tibda tiġi attwata b'eċċessività, jiġifieri għal persuna l-aktar ħaġa importanti fil-ħajja tagħha tibda ssir il-logħba. Mit-tieni stadju sfortunatament il-persuna tista' saħansitra tmur għat-tielet stadju fejn aħna hawnhekk qegħdin nitkellmu il-patoloġija. Patoloġija x'jiġifieri? Patoloġija meta inti tibda tagħti importanza estrema kważi insemmija bħala ossessjoni lil-lob tal-azzard fejn ma jibqa' jagħmel xejn sens għalik ħlief fil-logħba u ma tibdiex issib serħan ħlief waqt l-attività tal-lob tal-azzard. U hemmhekk ikollna problema, Brian. Għax hemmhekk il-persuna jibda jonfoq ħafna aktar milli jmissu bit-tama li jġib lura dak kollu li tilef. U aktar iva milli l-persuna tiġi dara mal-ħajt u tispiċċa fisqal. Xkultant semmejna tliet stadji, tispiċċa tgħaddi minn stadju għal ieħor u ma tkunx qed tirrealizza li l-problema daħlet u daqshekk il-ġewwa. Semmejna gaming u semmejna gambling. Dawn x'inhi d-differenza bejniethom? Yes, ara, illum il-ġurnata għandna casino gambling, mela għandek lob tal-azzard li jiġi attwat fi premises bħal casinos, swali tat-tombla ħwienet tal-lob. Għandna dak il-lob tal-azzard, ejja nsejħulu gambling bl-Ingliż. Imbagħad għandna l-iGaming, iGaming x'jiġifieri, m'hemmx dik id-differenza kbira ħlief li l-lob tal-azzard isir online. Il-casino prattikament ikun fuq l-iskrin tal-computer tiegħek, fuq l-iskrin tal-mobile, tat-tablet, eċċetera. Hemmhekk jinvolvu ħafna logħbiet bħal slot machines, eċċetera, eċċetera. Flok ikunu fi premises mibnijin fuq l-art, ikunu mibnijin fid-dinja virtwali. Imbagħad għandna il-gaming. Mela tkellimna fuq il-gambling maqsum fit-tnejn, issa għandna il-gaming. Il-gaming biex infihem lin-nies hemm barra il-famuża console gaming sal-bieraħ kienet attività li ma tirrikjedix riskji ta' flus bħal lob tal-azzard bħal gambling. Imma llum il-ġurnata tajjeb li n-nies
jinformaw lilhom infushom, qegħdin jidħlu kunċetti bil-mod teknoloġiċi avvanzati bħal loot boxes, pereżempju, bħal skin gambling, fejn qegħdin jiddaħħlu dawn il-kunċetti tal-logħob tal-azzard saħansitra anke fil-console gaming. L-istess, li persuna tqatta ħin dovut għal gaming ma fija xejn ħażin. Il-gaming ukoll għandu l-pożittiv tiegħu u għandna nirrikonoxxuh. Il-problema kif il-fondazzjoni tħares lejha bejn il-logħob tal-azzard u l-logħob il-gaming hija waħda l-eċċessività. Jekk inti tatwa żewġ attivitajiet b'eċċessività kbira, jiġifieri tibda tqatta' ħinijiet twal, ma torqodx bil-lejl, tossessjona lilek innifsek, toħlom taljena ruħek mir-realtà, tgħix f'ħolma li bittama li dejjem issir realtà meta qatt ma ssir realtà. Hemmhekk tinħoloq problema u din il-problema twassal għal diversi riperkussjonijiet sfortunatament. Għandek riperkussjonijiet soċjali, każijiet ta' vjolenza domestika fid-djar għaliex meta il-persuni tal-madwar jirrikonoxxu, jirrealizzaw li il-persuna għaddejja mill-vizzju, tikkomunika jew tipprova tikkomunika mal-persuna u sfortunatament aktar iva milli l-persuna tinnega. Mhux vera, jiena kollox għandi kollox taħt kontroll f'idejja. U ikun hemm każijiet fejn ikun hemm supervja, ikun hemm gideb u iva jkun hemm każi ta' vjolenza domestika wkoll. Barra minn reperkussjonijiet soċjali hemm reperkussjonijiet finanzjarji. Problemi b'ċekkijiet, problemi b'kontijiet il-bank, problemi sfortunatament ma' persuni fejn jiġi imsellef il-flus minn fuq l-idejn. Problema tal-użura. Jibdew iduru għalik in-nies biex inti twaddilhom lura dak li selfuk. Allura rridu noqogħdu attenti, Brian. Fil-bidu net tal-attività tajjeb immens li nkunu responsabbli. Sfortunatament ir-responsabilità ma tibqax tagħmel sens għall-individwu meta jaqaf l-eċċessività u jaqaf il-patoloġija. Allura tajjeb li nilqgħu mill-bidu narfu anke l-tfal tagħna il-pożittiv u n-negattiv kemm tal-gaming kif ukoll tal-gambling u nkunu konxi, Brian, nkunu konxi li jekk isma' nirriskjaw tikka aktar milli jmissna fuq bażi regolari, hemmhekk inkunu qegħdin nirriskjaw mhux biss il-salvagwardja tagħna nfusna, imma speċjalment tal-familji tagħna, ta' wliedna. Insomma f'moħħna li jekk ma jkollniex budget finanzjarju fuq tali attivitajiet, ma nkunux nistgħu eżempju inħallsu l-affarijiet essenzjali għal wliedna. Rridu npoġġu kollox in consideration. Waħda pereżempju mill-istrateġiji li persuna għandha idealment għandu jkollok f'moħħok qabel ma tkun taf il-boundaries tiegħek x'inhuma. Jiena nħobb insemmija hekk biex persuna jatwa dan il-passatemp irid ikollu strateġiji ssettjati miegħu innifsu. Strateġiji finanzjarji, kif qed ngħidlek, irid ikun hemm limitu finanzjarju, budget, jiġifieri inti taqbad il-paga tiegħek fix-xahar u tikkalkula kemm tista' tirriserva għall passatemp tiegħek. Kif taqbeż dak il-limitu inti tkun kapaċi tqum minn fuq il-mejda tal-logħob u tgħid daqshekk. Barra mill-istrateġija finanzjarja għandek l-istrateġija ta' ħin. Hawn min jista' jqatta satejn fil-ġimgħa u min jista' jqatta satejn kuljum. Jiġifieri dik hija wkoll parti essenzjali mill-attività. Barra minn hekk importanti wkoll li jkollna strateġija ta' it-testjar fuqna nfusna, dak li bl-Ingliż nsejħulu self-testing. U nsaqsu mistoqsijiet bħal qiegħed nonfoq aktar milli jmissni f'dak il-perjodu ta' ħin li jiena qed nirriserva għall-logħob tal-azzard, qed nagħti aktar importanza lill-logħba milli lill-imħabba ta' ħajti, lill-partner tiegħi, lill-uliedi.
Qiegħed inkun attent fuq ix-xogħol waqt il-ħin tax-xogħol jew l-istess moħħni biex nillarga immur nilgħab il-flus fuq l-idejn, eċċetera. Jekk titniggess kemm xejn il-kuxjenza b'dawn il-mistoqsijiet, jekk it-tweġiba tkun iva anke għal waħda, ninkoraġġixxi lill persuna li jfittex is-support. Il-fondazzjoni toffrih tas-support 1777 huwa n-numru tal-linja nazzjonali ta' support. Persuna tista' Aw anonimi, Iva, l-konfidenzjalità hija assoluta, għandna aġent imħarġa, il-persuna tista' iċċempel jew inkella persuni tal-madwar jistgħu iċċemplu għaliha. Imma dejjem nirrepeti il-persuna stess li għaddejja mill-vizzju tittaċċetta li għandha problema u tittaċċetta li għandha bżonn is-support. Ġifieri f'dak il-każ li tirċievu telefonata li qiegħda għal persuna oħra. Intom il-parir tagħkom ikun dejjem li kemm jista' jkun ħatkellmu l dil persuna biex tirrikorri Idealment il-persuna stess tirrealizza u jew iċċempeli jew inkella tirrikorri fil-premises tagħna anke flimkien mal-maħbuba jew maħbub tagħha jew tiegħu. Iva, idealment l-ivvizzjat jirrikonoxxi, imma il-fondazzjoni toffri anke pariri fuq il-linja tas-support. Kif għandha tapproċċja lill persuna pereżempju, kif għandha tikkomunika, kif għandha il-perċezzjoni kif għandha tkun, isma' vera huwa mument sinifikanti, vera huwa mument jibes, imma ma waqgħetx id-dinja, titħares lejn il-pożittiv, tikkomunika mal-persuna, jekk ma jkun hemmx kontroll finanzjarju, isir dak il-kontroll anke permezz ta' professjonisti fil-qasam tal-finanzi, ġifieri hemm x'nagħmlu, kulħadd huwa tad-demm u l-laħam, vera li kif persuna tiġi dara mal-ħajt hija jibsa, tispiċċa f'tanil ta' dlam, imma x-xefaq tad-dawl dejjem qiegħed hemm u hemmhekk jien ninkoraġġixxi lill-persuna għaliex każijiet pożittivi kellna għandna u se jibqa' jkollna. Dak kollu għal support importanti. Li hemm żewġ passi li huma diffiċli u importanti fl-istess ħin. Waħda li tinduna bil-problema u t-tieni waħda hija li tieħu azzjoni fuq dik il- Verità, Brian, jiena nħeġġeġ lil kull min iħoss il-kuxjenza tniġżu iċempel fuq il-linja tas support tagħna, jekk saħansitra iħossu mistħi semma leħnu, jista' jaċċessa l-website tagħna www.rgf.org.mt u juża s-servizz taċ-chatline. Is-support qiegħed hemm u aħna lesti li nagħtuh f'kwalsiasi każ. U ingrazzi ħafna li kont magħna minn qalbi anke nawguralek anke tmiem il-ġimgħa mill-aqwa. Sadattant jiena ħammur anke għall-aħħar parti tal-programm ma nistgħux